Id-deċiżjonijiet li qed jittieħdu kontra l-coronavirus huma tal-Kabinett b'mod kollettiv. Hekk iddikjarat il-Ministru tat-Turiżmu Giulia Farrugia fid-dawl ta' tħassib ta' kull Malti wawċi li mewġa ġdida tal-virus tista' tkun wara l-bieb. Dan wara li fl-aħħar jiem l-ammont ta' każi sploda l fuq. Kawża ta' dan u evidenti tħassib ta' ħafna, anke minħabba li s-suppost għajnuna lill-ekonomija qed tirriżulta f'nuqqas ta' beħ minħabba l-biża'. Fil-bidu ta' dan ix-xahar, il-Ministru tat-Turiżmu stqarret mal-istazzjon televiżiv internazzjonali BBC li pajjiżna hu preparat biex jilqa' lit-turisti u l-aktar pajjiż sigur fil-Mediterran. Malta is very much prepared. We are by far the safest Mediterranean country. Giulia Farrugia u membri oħrajn tal-Kabinett issa qed jiffaċċjaw kritika għaż-żieda fin-numru tal-każi ta' coronavirus, partikolarment wara l-ftuħ tal-ajruport u l-portijiet, kif ukoll il-ħruġ ta' permessi għal parties u attivitajiet oħrajn tal-massa. Iżdissa, iffaċċjata minn din il-kritika u l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Ministru tat-Turiżmu farfret ir-responsabbiltà minn fuq spallejha u tefata fuq sħaba fil-Kabinett qabel ma telqet taġġel lejn il-karozza. Li dak kollu li ksibna bħala pajjiż ma jistax jintilef. Id-deċiżjonijiet li ħadnihom b'mod kollettiv, se nkomplu nagħmlu dawk id-deċiżjonijiet b'mod kollettiv. Fit-tweġiba oħra jdawret il-kanuni lejn it-tobba u akkużathom li pruvaw ibeżżaw lill-poplu meta resqu l-appelli tagħhom lill-Gvern. Dan meta l-Assoċjazzjoni tat-Tobba appellat kemm il-darba fost l-oħrajn għal proċessi aktar rigorużi fir-rigward tat-turisti li jżuru pajjiżna. Iżda wara li tefat l-attakk baqgħet xorta ma weġbitx dwar it-tħassib tal-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Tobba għalunna wkoll li Malta għawdex il-poplu Malti kellu jkun f'lockdown totali, jiġifieri li tissakkar ġo darek għal 4 xhur, 5 xhur, ma nafux kemm inżomm. Fl-aħħar sigħat il-mam fakret li kienet ilha tagħti l-pariri lill Prim Ministru Robert Abela biex jiftaħ bil-mod iżda għażel li jibqa' jagħmel ta' rasu. It-tobba qalu wkoll li l-Ministru Farrugia għandha terfa' r-responsabbiltà u twaqqaf b'mod immedjat l-attivitajiet kollha tal-massa. Il-mam fil-fatt qed tipproponi li l-massimu ta' persuni li jkunu permessi jinġabru flimkien għandu jinżel għal 10.